nagħtu bidu biex insellmu lill-Alla bit-talba sabiħa tas-salmi. Illum ukoll qegħdin infakru t-tifkira tal-Beatu Ignazju Falzon peress li huwa id-disa erba tal-Madonna ta' Pinu sejrin nagħmlu s-salmi mill-Komun tal-Madonna. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifkir tiegħek. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Ejjew ħanfaħru bilena il-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna, nersqu qudiemu bana tarat il-ħajr nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Għax Alla kbir u il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidej huma l-qijan tal-art, tiegħu huma l-qċaċet tal-uljiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġ tiegħu. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meribaħ, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Sid glorjuża li fil-oli, fuq il-kwiekeb ġejt imtella, natuk ġieħ għax int bħalibek safis qejt lil dak li ħalqek. Bibnek sewwitilna l-ħsara li id-dnub teva ġibet fuqna, bit-tjubitek ftaħt modija biex l-imsejkna jidħlu s-sema. Int il-bieb tas-Sultan Oli, bieb li minnu id-dawl feċ fuqna, ħajifirħu il-ġnus mifdija għax bik verġni sabu il-ħajja. Għamel int li nsebħu f'kollox lill-Missier lill-Kristu ibnek u l-Ispirtu li bħal blibsa taġmil kbir iż-żejnuk bil-grazzja. Amen. Ħinja int Marija, għax bik ġi fostna is-Salvatur tad-dinja. Issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem ibnek, idħol għalina. Alla tiegħi int lilek ħerqan infittex. Ruħi bilaċċ għalik imxenna jien, bħal art nixfa maħruqa bla ilma. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xoftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Bħal bikel mill-aħjar li jisemmen nintela u jgħannilek fommi b'xoftejn ferrieħa. Meta min dowt fuq friexi fik niftakar u naħseb fuqek fis-sarjiet tal-lejl. Għax int kont għajnuna għalija, għaddel taġben ħajk nanni bil-ferħ. Mijek tingħaqad ruħi, int tweżinni bil-lemenija tiegħek. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien, ħinja int Marija, għax bik ġi fostna s-Salvatur tad-dinja. Issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem il-mulej, idħol għalina quddiem ibnek. Int is-sebħ ta' Ġerusalemm, int il-ferħ ta' Iżrael, int il-ġieħ tal-poplu tagħna. Birku għemejjel kollha tal-mulej il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej, birku smewit il-mulej. Birku irmijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej, birku setat kollha il-mulej.
بيركو شمس وقمر الملي بيركو كويكب tas-sema il-mulej Birku xita u nidda kollha il-mulej. Birku irjieħ kollha il-mulej. بيركو naru sħana il-mulej بيركو bart u ksieħ il-mulej Birku nidda u borra il-mulej. Birku silġ u bart il-mulej. بيركو ġlata u silġ il-mulej بيركو l-jieli u ġranet il-mulej Birku dawlu dlam il-mulej. Birku beraq u sħab il-mulej. ħad birek l-art il-mulej ħad faħru tolliħ għal dejjem Birku muntanji u għoljiet il-mulej. Birku kull ma jimbet fl-art il-mulej. بيركو ejjun il-mulej بيركو ibħra u xmajjar il-mulej Birku ħud kbir u kull ma jżiġ fl-ilma il-mulej. Birku tjur kollha tal-ajru il-mulej. بيركو bejjem u mrieħel kollha il-mulej بيركو uliet il-bnedmin il-mulej Birek Izrael il-mulej. Faħruh u għalluh għal dejjem. بيركو assassin tal-mulej il-mulej بيركو għaddejja tal-mulej il-mulej Birku spirti u irwieħ tal-ġusti il-mulej. Birku qaddisin u intom ta' qalbhom lej il-mulej. بيركو Ananija Azarija Misael il-mulej faħruh u għalluh għal dejjem Imbirku il-missier lill-liben u lill-Ispirtu Santu infaħruh u nolluh għal dejjem. Imbirek int mulej fil-wisa kollu tas-sema ta' min jollik u jsebħek fuq kollox għal dejjem. Flimkien, inti s-sebħ ta' Ġerusalem, inti l-ferħ ta' Izrael, inti l-ġieħ tal-poplu tagħna. Ifraħ dejjem Verġni Marija, għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Għannu lil-mulej għanja ġdida, fil-ġemma ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. ħajifraħ Izrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew l-Zjon bis-sultan tagħhom. Ħajfaħru bisfejn l-isem tiegħu bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil-fqajrin bir-rebħa. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fomhom u sjuf b'żewġ tixfar f'idejhom. Biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu il-kastik lill-popli. Jorbtu bil-ktajjen islaten tagħhom, birbit tal-ħadit il-ħbarat tagħhom. Jamlu minnhom ħaq miktub għalihom, danu ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien ifraħ dejjem Verġni Marija għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej taqbeż bil-feħruħi balla tiegħi għax hu libbisni bil-biss is-salvazzjoni bil-mantar tal-ġustizzja tieni bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Daħħala tammar fid-dar tiegħu. U ħatara fost kulħadd. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għażilha il-mulej u ħatara fuq kulħadd. Nqumu bil-wifqa. Imbirka inti, Verġni Marija, mill-mulej Alla loli, aktar minn nisa kollha tal-art. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-imoddi fomm il-profeti għad-disin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn rejn daw kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt għaddejs tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef l-Abraham missierna li jagħtina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli
għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-loli iżjara tax-xemx tila. ħajdawa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet bid-del tal-mewt. ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-slim. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Flimkien, imbierka inti Verġni Marija mill-mulej Alla loli aktar minn nisa kollha tal-art. Is-Salvatur tagħna oġbu jitwielet minn Marija Verġni. Infaħruh u nitolbuh. Tidħol għalina quddiemek ommok mal-mulej. Salvatur tad-dinja, bil-grazzja qawwija tal-fidwa tiegħek, int ħarist minn qabel lill-ommok minn kull teba ta' dnub. Żomna safja u imbeda mid-dnub. Feddej tagħna, int għamilt lill-Verġni Marija bla teba, amara tiegħek l-iżjed qaddisa u santwarju tal-Ispirtu Santu. Għamilna tempju li fih jammar dejjem l-Ispirtu tiegħek. Verb etern, int għamilt lill-ommok tażel għalija is-sem it-tajjeb. Għatina li namlu bħala billi nfittxu ikel li saħħaħna għal ħajja ta' dejjem. Sultan ta' Slaten, intrid li jommok tkun imtella ħdejk fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Għatina l-grazzja li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjex tas-sema. Sit is-sema u l-art, int qiegħed lil Marija Sultana fil-leminija tiegħek. Għamel li jkun jistħoqilna nissieħbu magħha fil-glorja. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Flimkien ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. U Alla ħanin iqaf magħna bnedmin dajfa biex aħna u nagħmlu t-tifkira tal-om qaddisa ta' Alla imtella fis-sema meqjuma f'dan is-santwarju ta' Pinu, bil-għajnuna tat-talb tagħha nintrefgħu minn ħżunietna u ngħixu ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-irwieħ ta' George, Marija u Lina Gallia. Llum qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-Beatu Nazju Falzon, katekista li ħabbrek kemm felaħ biex Kristu ikun magħruf, biex il-kelma tiegħu tiġi milquha, dik il-kelma li sabert laħam fil-ġuf ta' Marija. Jew aħna wkoll b'dawn il-ħsibijiet f'moħħna u f'qalbna, fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tajtna lil Beatu Nazju bħala katekist ħabbrieki fil-Knisja tiegħek. Għamel li bil-għajnuna tat-talb tiegħu għalina aħna dejjem nitħeġġu fit-tagħlim nisrani biex insiru nafuk aktar u nikbru fl-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Siedina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Fakkarkom li fuq in-naħa tax-xelluk fil-kuritur hemm saċerdot għal qrar. Għarem il-ktib tal-profeta Amos. Fitxu l-ġid u mhux id-deni, jekk tridu tgħixu, u l-mulej Alla tal-eżerċti ikun magħkom bħalma għedtu. Obodu d-deni u ħobbu l-ġid, saħħu l-ġustizzja f'bib il-belt. U l-mulej Alla tal-eżerċti għandu mnejn iħen għal fdal Giuseppi. Il-festi ta'kom sirt nobodhom u nistmerrom. Ebda gost ma nsib fil-laqat ta'kom. Meta tresqu li qudiemi l-offerti ta' ħruq u s-sagrifiċċji ta'kom ma joġbunix. U anqas biss inħares lejn l-offerti ta' slim tal-bejjen msemna ta'kom. Warbu minni l-ajjat tal-għana ta'kom. Ma rridx nisma' bid-daqq tal-arpi ta'kom. Ħallu l-ġustizzja tgelgel bħal l-ilma u s-sewwa bħal wit ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali inwieġbu lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ngħidu, lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Isma' poplu tiegħi, għax se nitkellem, Izrael, għax se nixed kontrik, jiena Alla, Alla tiegħek, inwieġbu, lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek, il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi, ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek jew gidien mill-imrieħel tiegħek, ngħidu, lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Għax tiegħi huma l-bejjem tax-xari, eluf huma l-bejjem fuq l-għoljiet tiegħi. Jien nara fit-tjur kollha tal-ajru, taħt għajnejja kull ma jimxi fir-raba, ngħidu, lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Li kont bil-ġuħ mhux se ngħid lilek, għax tiegħi l-art u kull ma fiha. U għajjien se nikol laħam il-gniedes jew nixrob id-dem tal-gidien, ngħidu, lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi, int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek, ngħidu, lil min jimxi bis-sewwa
nurih is-salvazzjoni tagħna. Inhom bil-wifqa għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Għax ritu il-missier wilidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu wasal ix-xatt ieħor fil-pajjiż tal-Gadrin u tnejn min-nies maħkuma mix-xitan ħarġu mill-oqbra u resqu fuqu. Kienu qiegħ wisq, ħadd ma kien jista' jgħaddi bihom minn dik it-triq u nfexxew jgħidu u jgħidu: aħna x'għandna x'naqsmu bin Alla, ġejtaw biex taħqarna qabel iż-żmien. Mela ftit il-bogħod minnhom kien hemm merħla kbira ta' ħnieżer tira. U x-xjat intalbu ħafna lil Ġesu u qalulu: jekk toħroġna, ibatna fil-merħla tal-ħnieżer. Morru qalilhom. Imbagħad ħarġu u daħlu fil-ħnieżer u l-merħla kollha inxteħtet mill-logħli tax-xaqliba għal ġol baħar u nqerdet fl-ilma. Ir-rajja ħarbu u marru l-belt ixerdu l-aħbar ta' kollox u tukol ma kien għadda minn għala l-imxajtna. U l-belt ħarġet biħġara għal ħdejn Ġesu u kif rawh bdew jitolbuh ħafna biex jibqa' sejjer il-barra minn pajjiżhom. Il-kelma tal-mulej. Nkomplu il-ħsibijiet tagħna billi nippruvaw nitalmu ftit iżjed dwar dik it-talba li ngħidu ta' kuljum, imma billi ngħiduha kuljum u ħafna drabi tant inkunu aljinati li bil-kemm inkunu nafu x'aħna ngħidu. Kif tafu f'dawn l-erbgħat qegħdin nirriflettu ftit fuq it-talba għażiża tal-Ave Marija. Illum imiss it-tieni parti, it-tieni tislima li Eliżabetta tgħid lill-Verġni Marija. Ħanieqfu fuq il-kelmiet: imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. X'rat Eliżabetta fil-ġuf ta' Marija? Il-ġuf ta' Marija għal għajnejn in-nies huwa ġuf bħal ta' kull mara oħra. Ġuf lest biex fih tinżera u tinbet kull il-ħajja. Ġuf imbierek, però għaliex huwa imbierek? Darba l-oħra tgħallimna li l-kelma barka, benedizzjoni, tfisser Alla jitkellem tajjeb fuq il-bniedem. Għaliex propju f'dan il-ġuf ta' Marija Alla qal l-ikbar kelma li qatt seta' jgħid fuq il-bniedem. Tafu x'inhi? Jien irrid insir bniedem bħalek. Nitlobkom in-naħa t'isfel żommu ftit silenzju. Jien irrid insir bniedem bħalek fil-ġuf ta' Marija. Il-ġuf ta' Marija ġabet lil bniedem l-akbar barka li qatt jista' jkolli jiena u int. Araw il-misteru l-kbir tal-inkarnazzjoni Jeżis. Infatti wieħed mill-innijiet antiki fit-tagħlim tal-padri li spiss kienu jħobbu jselmu lil Marija bin-nijiet ta' tifħir u iqabblu l-ġuf tagħha ma' għalqa jew rimja li tagħti l-frott l-akatistos. Araw bliema kliem l-ewwel insara kienu jfaħru il-ġuf ta' Marija. Komplew
Jekk Eliżabetta kienet l-ewwel mara li bierket il-ġuf ta' Marija, l-insara imbagħad wara komplew ifaħru il-ġuf ta' Marija u ibirkuh u jgħidula hekk: ifraħ. Jekk jogħġobkom ifraħ, int il-ħdan li fih Alla bħal ġisem. Ifraħ, int għalqa għammila mimlija bi grazzi kotrana. Mbagħad jiġbru dan kollu jgħidula l-Madonna: aħna u nfaħru il-frott ta' ġufek, il-frott ta' ħdanek, li ħdanek għażel bħala martu dak li jżomm kollox fih. Alla għażel il-ġuf ta' Marija, dak Alla li jżomm kollox fih, għażel li ġuf ċkejken ta' Marija iżomm lilu. Araw x'misteru kbir u sabiħ. Araw blima riverenza aħna wkoll għandna ngħidu it-talba tal-Ave Marija. Ejjew ma nibqgħux ngħiduha, ħanuża kelma ftit goffa, għax naf li mhux hekk, imma xi drabi tant inkunu aljenati li ngħiduha din it-talba isna pappagall. Imdorri ngħidha mingħajr ma nirrifletti. Però dan il-ġuf ta' Marija, l-orrif tal-Knisja, l-Padri tal-Knisja jgħidilna dak li seħħ f'Marija ma seħħx darba, imma għadu jseħħ kuljum. Tgħiduli kif? Għaliex aħna rajna diġà li Marija hija l-Knisja, l-isem ġdid ta' Marija huwa l-Knisja. U li ma huwa l-ġuf li fil-Knisja jagħti l-ħajja huwa l-fonti tal-Magħmudija. Il-Padri tal-Knisja jgħidulna u jgħalmuna jekk mill-ġuf ta' Marija twilet Kristu, fil-ġuf tal-Knisja jitwildu il-Kristjani, il-membri tal-ġisem ta' Kristu. U ħanaqralkom biss l-aħħar talba sabiħa li l-Knisja tagħmel meta jiġi biex jidbierek fonti tal-Magħmudija. U s-saċerdot jgħid hekk, jitlob lill-Alla u jgħidlu: ibgħat mulej f'dan l-ilma in-nifs tal-Ispirtu tiegħek li jagħti l-ħajja, il-qawwa li tefet id-del tagħha fuq il-Verġni jimbierka biex tnissel il-waħdini tiegħek, tinżel issa fil-ġuf tal-għarusa tiegħek il-Knisja biex tnissel għalik mulej kotra bla għoliet u tagħti tweli ġdid lil dawk li se jagħmru fis-smewwiet. Ħanatikom ftit homework żgħir x'in inkunu ngħidu din it-talba. U lill-Madonna ngħidula bħala Eliżabetta: imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ejjew aħna wkoll imbierku lill-Knisja omna. Għax b'dak il-ġuf fil-fonti tal-Magħmudija jiena u int twelidna mhux biex nispiċċaw f'qabar. Kemm kbira l-imħabba ta' omna. Li fil-ġuf ta' omna il-kol kemm aħna ħadna l-ħajja. Imma l-ġuf ta' omna iwassalna għal ġuf tal-art, għal qabar. Kemm hija aktar kbira l-grazzja li jirċivejna fil-Magħmudija mill-ġuf tal-Knisja. Għax mill-ġuf tal-Knisja wellidna għas-sema. Araw il-kelmiet kif tispiċċa din it-talba ta' dberik tal-fonti tal-Magħmudija.
biex dawk li jitwieldu mill-ġdid lil dawk li se jagħmru fis-smewwiet. Mela jiena u int bit-talba tal-Eva Marija infaħħar lil Marija imbierek il-ġuf tagħha għax il-ġuf tagħha jfakkarni li jiena imwielet biex ngħix fis-smewwiet. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jew fiduċjuż sejf l-imħabba ta' Alla li wera imħabtu fil-ġuf ta' Marija, aħna wkoll inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, bil-qawwa tal-kelma, fil-fonti tal-Magħmudija tkompli tnissel għalik l-uliet qaddisa. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li sejrin isiru ommijiet, għal dawk kollha li qegħdin iġorru f'ġufhom il-ħajja. Imlihom bil-paċi tiegħek, agħtihom il-qawwa biex huma jkunu tassew il-ħarriesa ta' kull ħajja. Nitolbu. Nitolbu għal familji tagħna biex bl-interċessjoni u l-imħabba ta' Omna Marija dawn jikbru fl-imħabba vera lejn xulxin imma fuq kollox jarfu u jbierku lill-Alla għal ħajja li tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet personali tagħna. Ilqa' missier dawn it-talbiet tagħna. Atina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex aħna wkoll narfu naqraw u nħossu bidejna l-opri kbar ta' imħabba li jint tagħmel għalina kuljum biex hekk bħal Eliżabetta, bħal Marija nitalmu imberkuk u nfaħruk għax il-ħnina tiegħek tinfirex f'kull żmien. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej din l-offerta li l-poplu qaddis tiegħek qiegħed jagħmillek fit-tifkira tal-Beatu Nazju Falzon u għamel biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih qegħdin nieħdu sehem nagħtu eżempju tal-imħabba tiegħek bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Jedna. U qabel ma tela s-sema bat lid-dixxipli jgħallmu u jagħmdu lill-ġnus kollha. Imnebbaħ minn dan il-kmand ta' ibnek, Beatu Nazju għallem lil ħafna jħarsu dak kollu li jordnalna il-mulej Ġesu u permezz tal-Magħmudija
seħibhom mal-poplu għaddejs tiegħek li hu l-Knisja, il-ġisem mistiku ta' Kristu, it-tempju tal-Ispirtu Santu, għat-tifħir tal-erf tiegħek bla qies. Għalhekk aħna nroddulek ħajr mal-anġli l-qaddisin kollha tiegħek intennulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna flora ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajt ibati, ħa l-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfran ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Ħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerdama fid-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Maħtur Anton, l-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Grazzja kbira li aħna irċivejna mill-ġuf tal-Knisja hija proprju dik li se ngħidu issa. L-ebda bniedem fid-dinja ma jsejjaħ lil Alla missier. Huwa jiena u int li ġejna mwilda bil-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-ġuf tal-Knisja. Dak il-ġuf imbierek il-ġuf ta' Marija. Ejew għalhekk flimkien nitfgħu ħarsitna lejn Alla, ma narawhx biss il-ħallieq, iżda fuq kollox narawh il-missier. Ejjew ngħixu għalhekk din it-talba tal-missierna billi narfu anke bejnietna
nejxu ta' aħwa u naħfru lil xulxin kif il-missier jaħfer lilna. U għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smewjiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jent trid fija, jent li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħejn jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Fakkarkom hekk li issa s-saċerdot jiġi jwaslilkom l-Ewkaristija, u għalhekk dawk kollha li jixtiequ jitqarbnu jibqgħu bil-wieqfa imbagħad jinżlu bil-qiegħda meta jitqarbnu.
nitolbu. U Alla li tista' kollox, għatina l-għajnuna permezz ta' din it-qarbina imqazza li għamilna biex fuq l-eżempju tal-Beatu Nazju bil-qalb u bl-emil nagħtu xhieda tal-imħabba tal-aħwa u tad-dawl tal-verità. Bi Kristus Siedna nixtieq nagħmilkom xi rakkomandazzjonijiet. L-ewwel qabel kollox ir-rakkomandazzjonijiet li fil-knejjes nibqgħu nżommu id-distanzi u nilbsu l-maskri għada hemm. Ġifieri nibqgħu kif qegħdin mexjin bħalissa. Meta dawn jinbidlu aħna nimxu mad-direttivi li jagħmlulna. Tarawx dawn id-direttivi qishom qed jasruna, imma dawn huma kollha direttivi biex inħarsu u nirrispettaw il-xulxin, partikolarment il-min hu l-aktar dgħajjef. It-tieni ħaġa fil-jiem li l-knejjes tagħna kienu magħluqin, ħafna kienu dawk li jgħidulna Fader kemm jibsa ma nistax niġi l-Knisja, kemm jibsa ma nieħux sehem fit-tqarbin, imma nara biss il-qudiesa minn fuq it-television. Issa l-knejjes reġgħu infetħu. Però jien nixtieq li nitalmu xi ħaġa minn din il-marda li għaddejna minnha. Din għandha tpoġġi mistoqsija kbira lilna. Min hu l-aktar importanti fil-ħajja tiegħi? Alla jew jien? Għandna l-qudiesa. X'inhi l-qudiesa? Huwa il-mument fejn Alla jiltaqa' miegħi u fejn jien nista' niltaqa' miegħu. U għalhekk ejjew inħallu dan il-mument għalih biss. Tgħidu li aħna hekk nagħmlu. Mhuwiex faċli, l-ewwel qabel kollox, anke għalija irrid nagħmel sforz biex waqt li jien qed inqaddes, waqt li jien qiegħed nitlob, inżomm moħħi jiffukat fuq Alla. Għax xi drabi kif jiġri minna l-kol, nibda naħseb x'se nagħmel wara li ħa nispiċċa l-qudiesa. Tentazzjoni oħra kbira x'inhi li jittellifni dan il-kuntatt ma' Alla waqt il-qudiesa li hija l-ikbar talba. L-imbierek mobile. Qed nisma' l-qudiesa, iċempel, ikolli nirrispondi. Hemmhekk qed turi min hu l-aktar importanti. Min qed iċempillek jew min qiegħed ikellmek. Kieku jċemplulna waqt li nkunu qegħdin f'xi laqgħa importanti, x'ngħidu? L-aktar nitfieħ u ngħidlu inċempillek aktar tard. Ejjew nitalmu hekk meta nidħlu l-Knisja, il-mobile nitfuh ħalli ma jtellifna xejn u ħadd mill-laqgħa tagħna ma' Alla. Nofsija. Ejjew nagħtu ilu lill-Alla. Ejjew nuruh l-imħabba lil dak li għalina sar bniedem. L-istess ħaġa issa bdiet isħana. Nifhimkom. Ma nittama li tifhmu lilna wkoll, aħna mlebsin ħafna aktar minnkom. Jien nitlob ħaġa żgħira. Jekk taf li sejjer il-Knisja, ħu xalla miegħek, ħu ġamper, taf li sejjer il-Knisja. Ilbsu għal dak il-ftit minuti li tmur titlob. Imbagħad. Imma li tiġini il-Knisja u dawn iltqajna magħhom propju f'dawn il-jiem. U ddawwar ix-xugoman ma' qaddek jew titfgħu fuq spaltek. Ix-xugoman, skużawni, imma mhuwiex il-bies ta' ġol Knisja, huwa l-bies ta' fejn il-baħar. Jien naħseb il-kol kemm aħna nies intelligenti u nafu nażlu. Jekk jien irrid nixtri żarbun, immur għand min ibih iżraben ma mmurx għand tal-laħam u ngħidlu tini żarbun. U jekk jien sejjer il-Knisja, immur naf li sejjer il-Knisja, immur bil-bies adattata għall-Knisja. Jekk sejjer il-baħar, immur bil-bies tal-baħar.
Imma ejjew inżommu dawn il-ftit valuri sempliċi, umani f'posthom. Għax ħafna drabi id-dinja ħakmitna u maħniex nafu xajjem x'aħna nagħmlu. Fit-tmiem hekk issa ngħidu dawn it-tlieta avamarijiet u impoġġi l-familji tagħkom, partikolarment il-familji fejn hemm il-mart, fejn hemm l-inkwiet, ejjew impoġġuhom aħna f'isimhom. Ara, aħna għandna x-xorti li ġejna hawn. Kemm hawn nies li ma setgħux jiġu hawnhekk dalgħodu. Ejjew aħna wkoll mela il-dawn in-nies inġibuhom hawnhekk f'qalbna u nresquhom taħt il-mant ta' Omna Marija u ngħidu flimkien. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġud tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalna, itlob għalina mid-din, issa fis-sija tal-Merkana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġud tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalna, itlob għalina mid-din, issa fis-sija tal-Merkana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġud tiegħek Ġesu. Addisa Marija Ummalna, itlob għalina mid-din, issa fis-sija tal-Merkana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarslek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.